Il-Pupa tax-Shelter hija pubblikazzjoni b'kitba ta' Claudia Aloisio u b'illustrazzjonijiet ta' Greta Borg-Karabot. F'din ir-rokna insiru nafu dwar il-pupa, ix-shelter u s-sigriet li Nadia skopriet ġewwa d-dar ta' Tija Kate. Il-Pupa tax-Shelter hija storja l-qalbi ħafna, ġejt ispirata mit-tifla tiegħi li hija tifla pjuttost imqarba li ħin kollu d-duru ta' ġoddar biex taxxaq ukoll id-dar li ngħixu fiha hija antika ħafna, hija torri infatti għandna l-ewwel kuntratt kien fl-1602, hemm qisu shelter żgħir li mhux miftuħ, hemm bir u hemm ħafna affarijiet insomma li spirawni anke biex nikteb affarijiet hekk fil-ktieb ukoll. L-istorja tal-ktieb hija dwar Nadia illi l-ġenituri tagħha għandhom tieċ u s-soltu tmur għand Tija li għandha tfal u tieħu gost u x'nafin, darba dik it-Tija li għandha tfal ma tistax iżomma. Allura bin-nervi tmur għand Tija Kate, infatti tħabbat il-bieb bin-nervi għaliex ovvjament mhux ħatiltaqa' mal-kuġini tagħha, imma mbagħad kif tidħol tara dan il-madumek li jaffaxxina u minn hemm tiskopri d-dar kollha. It-Tija toqgħod tgħidilha hemmhekk tmurx u hemmhekk tmurx għax ovvjament ikun perikolus, imma mbagħad hi xorta tagħmel ta' rasa xi hija kemm xejn imqarba, u mbagħad minn hemm tiskopri sigriet illi nixtieq ħafna ngħidulkom imma naħseb aħjar inħalli f'idejn il-qarrejja u jiskopru huma. Il-Pupa tax-Shelter huwa historical fiction imma wkoll time slip narrative fejn inti tmur lura fil-passat għandek protagonista li hija tifla tal-lum li hija Nadia sewwa tiltaqa' ma' fattur storiku li huwa f'dak il-każ id-dar ta' Tija Kate u mbagħad ovvjament tmur hemmhekk u tidħol lura fil-passat biex taxxaq din Nadia tiltaqa' ma' Leni, jiġifieri l-protagonista issir tnejn u permezz ta' Nadia u Leni issir dik il-medjazzjoni bejn il-preżent u l-passat. Sewwa fejn inti it-tfal jistgħu jempatizzaw ma' Nadia kif ukoll ma' Leni u qisha tissolva dik it-tensjoni li jkun hemm bejn il-preżent u l-passat. Dan l-istil li nifhmu l-preżent permezz tal-passat jiena narah stil kompatibbli ħafna ma' l-edukazzjoni kurrenti bħalissa. Sewwa għaliex inti dan imur lilin minn nostalġija pereżempju u mill-wirt storiku. Il-wirt storiku huwa passat, in-nostalġija hija iktar emozzjoni adulta. Tiskanta it-tfal meta jħarsu lejn l-istorja kif qishom iktar kurrenti, iktar iħarsu l-qudiem. Jiena qed ngħidha wkoll bħala mill-lenti ta' ukoll għax jiena naqra ma' tfal u nara l-immaġinazzjoni li għandhom it-tfal, pereżempju b'dan il-kumpan immaġinarju tarhom bliema idejat joħorġu u kemm jempatizzaw u kemm jirrelataw. Prattikament jiena xtaqt inqajjem naqa' kuxjenza storika. Sewwa, mhux biss għal dawk li jħobbu l-istorja, tipo min iħobb l-istorja hija naturali, ovvja jħobb l-istorja, imma anke forsi dawk li qishom is-suġġett ma tantx interessom. Allura pereżempju jiena użajt anke termini li huma ħfief mhux pedantiċi bħal pereżempju l-kċina tar-raħal miftuħa l kulħadd. Sewwa, ħoss pereżempju jidwi ma' kullimkien flok qatt nuża Victory Kitchen u forsi nabbihom naf Bear Raid u x'naf jien. Żammejt in-narrattiva ħafifa għat-tfal. Trid nilagħbu bombos? Bombos x'jaħbad. Intefa' kokka u żomm soda ikmandat Leni lil Nadia u qabżet minn fuq dara malli tbaxxiet. Issa għamel bħali, stednita waqt li niżlet kokka hi. Nadia tat is-salt u taret minn fuq Leni qisha żrinġ. Mela taf tagħmilha, basta qatt tidħak u komplew jaqbżu jitqu bla ma waqfu. It-sokkor kien qed jagħmel xogħlu. Nadia kienet tieħu gost l-aktar meta kien imislila taqbes minn fuq Leni. Peress li Leni ma kien fiha xejn, kienet toqgħod attenta ħafna, ma tmurx tweġġaħħa. Madankollu xorta kien jinnexxiela tola kemm tiflaħ lejn is-sema. Ma qabża minnhom qiegħu tħares il fuq, lemħed dak li fajnejha għall-bidu der qisu dubbien. Anke l-ħoss tiegħu kien irritanti bħal ta' dan l-insett. Beda baxx imbagħad żdied. Iżda aktar ma resaq fil-viċin, aktar der ċar li dan ma kien dubbien xejn. Nadia kesħet. Leni mhux daqshekk, issa kienet drat. Aqbad lidi u titlaqix. Iġri miegħi u taħseb f'xejn. Għax jekk taħseb taqta' qalbek fimt? L-ajruplani tal-għadu reġgħu ġew biex ifarku kull mem, kif diġà għamlu meta Nadia u Leni iltaqgħu fix-shelter. Iżda din id-darba iż-żewġ tibniet sabu rwieħhom barra. Dewa f'moħħ Nadia kliem it-Tija Kate. Xita ta' bombi, xita ta' bombi, xita ta' bombi.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.